Kif int, bonġu jekk qed tara il-video live, jew ikella good afternoon, jew happy good night, asnaqs nafx ngħid dalgħodu, jekk qed taraħ filgħaxija. Happy weekend, dak li rid ngħidilkom ukoll. U llum xtaqt insemmikom naqra il-punti ta' x'naħseb jiena u x'jaħsbu ħafna oħrajn bħali illi huwa verament dak li jaqqat is-saħħa kollha flimkien. Jiġifieri hemm min jaħseb li eżempju s-saħħa hija li sempliċiment ma tkunx marid. Hemm min jaħseb li s-saħħa jfisser li jkollok il-muscles. Hemm min ifisser li s-saħħa jkun ifisser li ma tieħux mediċini. U forsi kollha għandhom punt. Però jiena llum ħanitkellem fuq dawk l-affarijiet illi ħanamlu aħna għax inħobb nitkellem ħafna fuq x'nistgħu nagħmlu mhux fuq x'ma nistgħux jew fuq x'ma nistgħux nikkontrollaw, x'nistgħu nagħmlu aħna biex din is-saħħa tkun tajba. Mela l-ewwel qabel kollox mhix kwistjoni ta' iktar ma nagħmel exercise aktar aħjar neċessarjament, iktar ma nagħmlu regolari forsi, però skont x'nagħmel ukoll biex inġibilkom eżempju banali. Jiena mhux ħanipretendi li mmur nagħmel xi 5 sigħat ġirja kuljum mingħajr ma nħossni li ġurnata jew oħra fil-ġimgħa ħankun infarrak jew infarka, tajjeb number one. Waqt li kieku pereżempju nagħmel nofsija jien naf 3-4 darbit fil-ġimgħa, qabli ħalibqa' dejjem inħossni iċċarġjata u nista' nkompli bħajti kif nixtieq. Mhux b'tali mod li qisu l-exercise isir iċ-ċentru ta' ħajti. Dik number one. Number two, billi aħna ngħidu eżempju s-sibt fil-għaxija l-ħadd wara nofsinhar, il-ġimgħa filgħodu ma nafx ara inti. Tieħu affarijiet li mhux daqshekk tas-soltu, jien naf, is-sibt fil-għaxija żewġ ta' tsimbit mal-ikel. Il-ħadd wara nofsinhar ħadd pizza żgħira flok selid. U daw it-tip ta' affarijiet illi qed jibdlu naqra mir-rutina b'daqshekk dak li jkun, mhux skużi l-Malti ħajfotti saħħtu. Għax il-problema ma tkunx nagħmlu ta' kultant, imma x'nagħmlu ta' spiss. Jekk tkun xi ħaġa li ma tagħmlilniex il-ġid speċjalment. Hemm min jinsa mbagħad l-irqad. Mela żball komuni u popolari sfortunatament huwa illi speċjalment meta nkunu iżgħar forsi, avolja naf anke kbar, illi nsiru daħna fil-weekend, issa qal ħafna minna l-weekend huwa wieħed mill-ftit ċansijiet illi nirkupraw saħħitna lura. Issa l-alkoħol speċjalment fil-għaxija mhux ħejħajna noqogħdu sew. Avolja forsi noqogħdu fit-tul ngħidu jien naf bħalma kont nagħmel jien ta' xi 16-il sena kont norqod sa xi nofsinhar. Fil-verità meta kont inqum paljazza. Għax mhux kemm torqod tul ta' ħin jgħod imma kif torqodhom. Waqt li hemm min jgħidlek jekk norqod 6 sigħat tajbin ħis nirqad raqda ġurnata sħiħa. Għax il-kwalità tar-raqda taffettwa ħafna wkoll. Vera li dejja li noqogħdu bejn 6 u 8 sigħat, però x'jiġri f'dawk is-6 u 8 sigħat jgħoddu ħafna. Allura l-parir tiegħi jkun illi dak li jgħidulu cheat meal kemm jista' jkun ma jkunx jinkludi jew jinkludi vera ftit alkohol. Tajjeb għax jekk għandna bżonn nirkupraw l-enerġija tagħna matul il-ġimgħa, skużawni, ikun importanti li l-ġisem inħalluh jorqod u jistrieħ sew. L-alkohol ma jħallihx jistrieħ sew. Mela dik oħra. Imma imbagħad hemm min jgħidlek u hemm punt tajjeb illi tazza jew tnejn bit tagħmel ġid b'mod ieħor għall-qalb, għaċ-ċirkulazzjoni, eċetera. Again, l-ammonti żgħar qatt ma fottewna għal kollox huma l-ammonti l-kbar illi joħolqu l-problemi. Dika naħseb importanti nżommuha f'moħħna. Issa, min minna l-mod tal-kelma għandu xogħol stressanti, ukoll irid joqgħod naqra attent x'tip ta' exercises jagħmel. Mela pereżempju, nisimgħu ħafna min jgħidlek illi nagħmel xi siegħa jew siegħa u nofs xi tip ta' exercise gas down. Issa billi inti tagħmlu darbtejn fil-ġimgħa naħseb ma ġara xejn. Imma jekk diġà għandek xogħolok stressanti, forsi tieħu ħsieb anke issues oħrajn li għandek b'mod familjari, eċċetera, l-exercise ejja ngħidulu hekk żejjed huwa wkoll stress fuq ġismek. Jiġifieri waqt illi uħud minna jfittxu soluzzjoni fl-exercise biex jiżvugaw u jagħmlu sew, irridu naraw kemm tkun dik id-doża għax kif qed ngħidu żejjed huwa nbiddet. Ħanerġa' nirrepeta li dejjem ngħid nofsija sura ta' nies darbtejn 3 fil-ġimgħa, forsi anke 4 ara l-affarijiet tiegħek tkun diġà doża tajba ħafna għax x'jagħmel dak li jkun li jgħod mhux kemm tul tal-ħin. Anzi iktar ma jkun tul ta' ħin, iktar isibu illi bniedem imbagħad hemm ċans illi aktar ikollu ġuħ wara. Mela għandek min pereżempju l-ewwel jipprattika tip ta' exercise, bad jipprattika tip ta' exercise ieħor u jgħiduli eżempju meta nagħmel nofsija exercise sura ta' nies wara ma tantx ikolli ġuħ. Imma jekk immur nom jien nafsija tgħidx kemm inqum bġuħ wara. Ġifieri it-tul tal-ħin jistanka jaffettwa daqsxejn kemm ikollna ġuħ u ma jkollniex, mela noqogħdu ftit attenti dik ukoll.
Naturalment, imbagħad hemm min anke jirreferi għas-saħħa illi ma rridx idħol f'kontroversi dal-għodu però fuq ċertu vaccines, etc. dika inħallih suġġett għal darba oħra. Jiena kif tafu nemmen ħafna fil-libertà tal-għażla, fil-libertà li bniedem ikollu l-informazzjoni kemm jista' jkun tkun eżatta ħalli mbagħad jagħmel l-għażla hu flimkien mat-tabib tiegħu, imma opinjoni tiegħi m'għandniex nimponu dak li naħsbu li huwa aħna l-aħjar għas-saħħa fuq ħadd ieħor. Wara kollox hemm ħafna affarijiet illi kulħadd jaf illi huma ħżiena għas-saħħa fosthom is-sigaretti biex insemmu lilhom tajjeb ġifieri daw minkejja li il-dak li jkun hemm tendenza li jkalmaw xi ftit joħolqu ħafna problemi, minkejja li hemm riċerka wara l-oħra ħsara li jagħmlu dawn huma legali sa tixtrihom minn fejn trid u minkejja l-avviżi għandek fuq il-pakketti tista' xorta tixtrihom minn fejn trid. Dak li jgħidu informed consent isma' qed ngħidlek dan ħajamillek ħafna ħsara, però xorta nistgħu nixtru. Allora bl-istess argument jiena l-opinjoni tiegħi m'għandniex nimponu dak li naħsbu li huwa l-aħjar għal saħħitna aħna u nġeluh il-ħadd ieħor jagħmel bħalna bil-fors. Wara kollox kieku dawn l-affarijiet kienu bil-fors, naħseb l-exercise kien ikun ta' bil-fors. L-ilma kien ikun ta' bil-fors u ma konniex insibu soft drinks u affarijiet. L-alkohol konna nsibuh bir-raxin bħal fi żmien il-gwerra kulħadd ikollu ftit. Immaġinana kontrollati isna bil-ispaga kieku. Wara ara x'tib ta' dwejjaq ta' ħajja kieku ngħixu fiha ġifieri kieku kulħadd ikun l-istess, kulħadd jobdi dak li ħadd ieħor jaħseb illi huwa l-aħjar għalih. Però kemm hu sabiħ il-libertà, kemm hu sabiħ l-għażla, jien nemmen ħafna fl-abbundanza, jiġifieri li dak li jkun l-affarijiet li nixtiequ għaw biżżejjed għal kulħadd, saħħa hija xi ħaġa niġġeneraw aħna stess mhix xi ħaġa li qed tispiċċa jew xi ħaġa li għaw għal ftit nies, is-saħħa kważi kważi deċidiha inti. Issa naturalment hawn min illi ma jitwilidx b'xortieħ bħal tagħna, però xorta anke huma jistgħu jagħmlu progress f'saħħithom. U allum ħanaqafaw b'dak il-messaġġ isma' is-saħħa hija xi ħaġa li kważi kważi hija totalment fil-kontroll tagħna, di ħanejnuha bl-exercise ftit u spiss ħanixorbu kemm jista' jkun ilma u mhux affarijiet ta' zokkrijiet u inqas minn hekk alkohol minħabba li dan ma jgħinniex biex nirkupraw mit-training u minn ġimgħa xogħol u illi anke aħna dejjem infittxu postijiet bħalma qiegħed hawnhekk jien llum jekk jista' jkun imqar darba fil-ġimgħa għall-arja għal daqsxejn xemx meta tiġi titawlilna għax kemm dak l-ossiġnu, kemm anke jiena personali li nisma' ċertu għasafar, eċċetera, jgħinuni ħafna fir-rilassament ta' moħħi. Nawguralkom u jekk nista' ngħidkom xi ħaġa jiena Mattejus minn New Better Life nixtieqilkom il-ġurnata tajba.